Id-dħul gross medju tal-familji f'Malta fl-2020 żdied b'5.4% għal total ta' aktar minn 40,200 euro fis-sena. Dan fil-waqt li r-rata ta' nies fir-riskju tal-faqar baqgħet stabbli meta mqabbla mas-sena ta' qabel b'rata ta' 16.9% tal-popolazzjoni. Juru dan ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO dwar id-dħul u l-kundizzjonijiet tal-għajxin, ċifri li juru li s-sistema tal-ħarsien soċjali f'pajjiżna kienet kruċjali biex iżomm ir-rata tar-riskju ta' faqar relattivament aktar baxxa. Kieku mhux għal dan kien ikollna kważi 20% jew 98,000 persuna aktar fir-riskju tal-faqar. Dwar dawn iċ-ċifri One News tkellem mas-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Mark Musu u spjegaw ukoll li l-linja ta' 60% bħala dħul li fuq jiġi kkalkulat kemm hawn nies f'riskju ta' faqar għoliet bi kważi 500 euro. Dan grazzi għaż-żieda li kien hemm fid-dħul tal-familji Maltin u Għawċin li sabu sosten kbir mill-Gvern. Minkejja li il-benchmark li fuq jitkejjel ir-riskju tal-faqar żdiedet bħala ammont ta' dħul, però xorta r-rata baqgħet l-istess. Ġifieri allura dak ifisser illi anke n-nies ta' taħt il-linja tal-povertà xorta dħul tagħhom żdied paragun ma ta' dawk ta' fuq. Fil-fatt l-istatistika uffiċjali turi li r-rata ta' riskju ta' faqar fost in-nisa naqset b'0.3%, fil-waqt li dik fost it-tfal naqset b'0.8% u dik fost dawk li għandhom bejn 18 u l-64 sena naqset b'0.4% meta mqabbel mal-2020. Barra minn dan ġie kkonfermat li naqset ukoll ir-rata ta' riskju ta' faqar ta' dawk li jaħdmu. Kollox ma kollox l-istatistika turi li r-rata ta' riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali żdiedet marġinalment b'0.4%, madankollu din ir-rati hija kważi 4% u nofs inqas minn dik irreġistrata fl-2013. Ir-rata ta' deprivazzjoni materjali u soċjali severa għoliet b'0.3% iżda din ir-rata hija kważi nofs ta' dik irreġistrata fl-2013 meta kien hemm fis-seħħ kejl inqas rigorus. Dak li hija r-rata ta' deprivazzjoni materjali u soċjali qed nitkellmu prattikament illum hemm in-nofs ta' dak li kien hemm 19 snin ilu. Ġifieri allura ċertament li din hija statistika li ovvjament turi li għad hemm persuni li għad nirridu nilħuhom iktar u ngħinuhom aktar, però ċertament li hemm ħafna pożittiv fiha wkoll. Minn analiżi ta' 6 indikaturi ewlenin tal-kundizzjonijiet tal-għejxin tal-Maltin u l-Għawċin joħroġ li bejn l-2013 u l-2021 kien hemm tnaqqis sostanzjali ta' 13.8% fl-att tal-persuni b'ċaħda materjali u soċjali severa. Dan jirriżulta fost oħrajn mill-lat ta' dawk li ma laħqux ma' spejjeż mhux mistennija li fl-aħħar 9 snin niżlu minn 23% għal 15.7%, jiġifieri tnaqqis ta' 15,700 persuna. Dawk li ma kienux jifilħu jħallsu għal btala ta' ġimgħa naqsu minn 55.9% għal 33.1%, tnaqqis ta' 63,000 persuna. Barra minn hekk dawk li ma felħux jħallsu biex jiklu laħam jew ħut kull jumejn niżlu minn 15.3% għal 6.2%. Dan ifisser li mill-2013 lil hawn kien hemm tnaqqis ta' 32,000 persuna. B'reazzjoni għal din l-istatistika l-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon stqarr li din hija konferma ta' kemm is-sistema soċjali ta' pajjiżna qed tkompli tħalli effett dejjem aktar pożittiv fuq iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Huwa sostna li l-pajjiż mhux biss irkupra malajr ħafna mill-qatt iżda saħansitra dħul gross tal-ħaddiema telaq għal 6.7 biljun euro, żieda medja ta' kważi 2,800 euro għal kull familja. U għannota wkoll li dħul medju disponibbli tal-familji Maltin u Għawċin żdied b'aktar minn 1,300 euro, konferma ta' kemm il-politika soċjali tal-Gvern anke waqt pandemija kienet effettiva u ta' sosten. Il-Ministru Falzon temm jgħid li l-Gvern se jibqa' jirrikonoxxi l-isfidi u r-realtajiet tal-familji u rriafferma l-impenn li jħaddem politika favur tkabbir ekonomiku sostenibbli li bih ikompli jsostni l-għajnuna lill-familji biex dawn ikollhom kwalità ta' ħajja dejjem aħjar.